armata Regina Adelaide. Imdendla fuq il-bib hemm l-istandard tal-bandalora u l-arma tar-Reġina Adelaide. Fuq wara net insibu dettalji ta' 32 trimestru. Dawn it-trimestri huma metodi kif armi differenti jingħaqdu flimkien fuq tarka waħda, fejn din it-tarka tkun maqsuma f'partijiet ugwali biex tinkludihom kollha. Fl-1975 il-Kunsil tal-Knisja iddeċida li juri l-arma tar-Reġina billi jidendel bandalora ħdejn l-altar biex jikkommemora l-irwol importanti tal-benefattur Ewlieni tal-Knisja. Din il-bandalora ġiet imtella fit-tieni ta' Novembru fl-1975. Alla volja Adelaide kienet Reġina Ingliża, din oriġinarjament twildet f'dukat żgħir jismu Saxe-Meiningen fil-Ġermanja, fejn trabbiet min-nisa f'saħħithom tal-familja tagħha. Hi kibret biex issir mara b'saħħitha wkoll u tista' titqies bħala waħda mill-ewwel femministi. Adelaide kienet tiġġieled għad-drittijiet tat-tfal u kienet forza mexxejja fl-abolizzjoni tal-kummerċ tal-ilsiera fl-Imperu Ingliż. Hija wkoll magħrufa bħala l-persuna li introduċiet it-traduzzjoni tas-siġra tal-miliet fil-Gżejjer Ingliżi. U s-sella fissima l-istat ta' Adelaide fl-Australia.